Fl-isem tal-Missier u tal-Iben tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. L-għodwa tajba lil kulħadd, jiena Father David, il-kappellan tal-Parroċċa tal-Madonna tal-Urt, ġewwa Raħal Ġdid, hekk illum ġejt ftitaw għall-ġurnata ta' vaganza. Hekk qed ninaqat magħkom ukoll għal din l-Ewkaristija. Il-mulej illum naraw illi issa bdejna bil-mixja tagħna fi żmien ta' matul is-sena, hekk dan joħodna fl-Evanġelu, il-liturġija tpoġġilna qudiemna l-Evanġelu skont San Mark. Hekk fejn Ġesu jidħol f'sinagoga, ikun hemm min jilqab ċerta staġib it-tagħlim tiegħu, però jkun hemm min jiddarras, jgħidlu jaqgħu ġejt biex teqridna, ikun hemm spirti illi l-preżenza ta' Ġesu ġib ċerta skumdità fihom. Aħna ma li ma naħa naqgħu ma dawk illi jilqgħu il-Ġesu illi jiġi bħala għallim, jew ma dawk illi l-Ġesu ma rridux xi ċaqalqilna id-drawwiet tal-ġurnata tagħna. Waqt li nirringrazzjaw lil mulej li jiġi jiltaqa' magħna ta' kuljum, jagħtina l-kelma u l-offerta tiegħu innifsu, xieraq li min-naħa tagħna nibdew din l-Ewkaristija billi nitolbuh maħfra ta' ħtijietna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija il-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Illum qegħdin nofru din l-Ewkaristija għar-Ruħ Ġanna Grek u l-erwieħ tal-familja tagħha. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej għati widen għat-talbum li tagħna, għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jseħħilna nkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna qamet u marret quddiem il-mulej u l-qassis Eli kien bil-qiegħda fuq is-siġġu ħdejn it-tarġa tal-bib tat-tempju tal-mulej. Anna kellha qalba kollha mrar u bdiet titlob lill-mulej u tibki ħafna. Għamlet wiegħda u qalet: Mulej tal-eżerċti, jekk inti tħares lejn lejm tal-qaddejja tiegħek u tiftakar fiha u ma twarrabx il-qaddejja tiegħek u tagħtiha tifel, jiena nagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu u minn fuq rasu ma jgħaddix il-mus. Damet titlob ħafna quddiem il-mulej u Eli kien qiegħed iħares lejn fomma. Anna kienet titkellem f'qalba, xuftejja biss kienu jitħarku u leħinha ma jinstamax. Għalhekk Eli ħasiba fis-sakra u qalilha: Kemm seddum fis-sakra? Eħles mill-inbit li għandek fuqek. Anna wieġbet: Le, Sidi, jiena marab qalba muġuwa u ma xrobt la inbit u lanqas xorb ieħor li jsakkar, imma qiegħda niftaħ qalbi quddiem il-mulej. La tqis il-qaddejja tiegħek marra ħażina, s'issa tkellimt mill-kotra tal-hemm u n-niket tiegħi. Eli wieġeb: Mur bislim, Alla ta' Iżrael sema' t-talba tiegħek u jagħtik kull ma tlabtu. U wieġbet: Jalla il-qaddejja tiegħek issib ħniena f'għajnejk. Il-mara qabdet rikta, kielet u biċċa ma baqax bħal qabel. L-għada filgħodu bakru u marru jaduraw il-mulej u telqu lura lejn darhom f'Rama. Imbagħad Elkana ara fil-martu u l-mulej ftakar fiha. U tqalet u meta wasal żmienha weldet iben u semmitu Samwel. Għaliex kif qalet hi tlabtu lill-mulej. Il-kelma tal-mulej. Sarm responsorjali u ngħidu flimkien:
فرحة قلبي بالمولاي. فرحة قلبي بالمولاي، ارتفت راسي في المولاي، اديها فمي بالعداوة تياي، عش فرحت بالسلفاتيوني تياك. نيدو فلمكين. تكسر القوس تالقويين والضايفين تحزموا بالهيلة، المشبين بالحب سنكريو وما بقوش يتحابطوا بالمجوهين. المرة بلا طفال ولدت 7 وتبيلت المرة بخفنا طفال. نيدو فلمكين. المولاي يبط الموت ويعطي الحياة، ينزل الموت ويتلا. المولاي يفتقر ويعطي الجيد، يبشي ويولي يقول. نيدو فلمكين. يقيم بتراب المساكنين والفقير يرفوا من المزبلة، ويقيدهم مع الكبارات بيش يرتو إترون تالجيخ. نيدو فلمكين. نقوموا بالويفقة. هللويا هللويا. القوا الكلمة تا الله مش بحالا كلمة تالبنيدم، إذا بحالا كلمة تا الله كيف تساو إيه. هللويا. Il-mulej ma'kom. Arej mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu f'jum is-Sibt daħal f'sinagoga ta' Kafarnawm u qagħed jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbin bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta' u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spirtu ħażin u qabad jgħajjed u jgħid: aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret, ġejt biex teqridna? Jien naf min int, il-Qaddis ta' Alla. Imma Ġesu kmandah: iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna, għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu: dan x'inhu? X'talim ġdid moti bis-seta' sal l-ispirti ħżiena jikkmanda u huma joqogħdu għalih. U l-fama tiegħu malajr xterdet mal-inħawi kollha tal-Galilija. Il-kelma tal-mulej. Illum il-Vanġelu jpoġġilna qudiemna lil Ġesu illi issa beda bil-mixja fil-ministeru tiegħu u jmur f'dan ir-raħal ta' Kafarnawm, tista' tgħid fejn qatt flimkien mad-dixxipli tiegħu u hemmhekk beda jwettaq ħafna mirakli, jgħallem u anke jkeċċi xjaten hekk biex jagħti ħelsien. U daħal fis-sinagoga u hemmhekk kien hemm min laqgħu b'ċerta staġib, laqa din il-kelma tiegħu u ara fis-seta illi kellu fiha. Ekku Ġesu kienu qed jikkuntrastawh mal-kittieba u l-għalliema ta' żmienu, ħassew dik is-seta. Aħna il-kelma ta' Alla ta' kuljum narfu dik is-seta illi ġġib magħha illi din hija s-seta ta' Alla, inqimuha għax hija kelma ta' Alla, infittxu illi ngħixuha, jew inkella noħduha bħala drawwa. Drajna nisimgħu din u hija din mhux diġà smajta mhux jidħol u jgħallem u jkeċċi xjaten u ma nieħduhiex b'dak istaġib. Staġib ġifieri nilqaħħa b'mod ġdid. Għalhekk dan li tallimna din is-silta illi dejjem irridu nilqgħu il-kelma t'Alla ta' kuljum b'mod ġdid. Biex hekk inħalluha tifrex fuqna u fuq ħajjitna is-seta u l-qawwa kollha tagħha. Kien hemm ukoll min iċċaqlaq ma ssaportix il-preżenza ta' Ġesu. Jaqgħu ġejt biex teqridna, jaqgħu ġejt biex twaqqaf kif soltu ngħixu. Aħna drajna ngħixu, is-soltu hekk nagħmlu. Din nisimgħuha ħafna fl-ambjenti tal-Knisja. X'is-soltu taf x'nagħmlu? Is-soltu taf x'isir? Inħallu il-kelma ta' Kristu iġġib il-ġdid fil-ħajja tagħna
jew aħna nirreaġixxu u nirribellaw malli xi ħadd jgħidilna xi ħaġa, malli xi ħadd jersaq biex iwasslilna din il-kelma li tallimna. Ekku Ġesu ikeċċi lil dan l-ispirtu illi jfixkel il-komunità milli tilqa il-kelma tiegħu u tirċievi l-qawwa biex tgħixha. Għalhekk ejjew nilqgħu b'dan l-istess spirtu ta' dispożizzjoni u nħallu l-mulej jifrex is-seta u l-qawwa kollha tiegħu biex aħna wkoll għalkemm niltaqgħu mal-kuntrarju mal-ispirti ħżiena mat-tentazzjonijiet, aħna wkoll nirċievu l-qawwa tal-Ispirtu biex aħna ngħixu dan il-Vanġelu. Nirringrazzjaw lil mulej talli jidħol fil-ħajja tagħna biex jallimna u anke biex jeħlisna minn dawk l-ispirti illi jġibu l-firda u jġibu l-jasar fostna. U dan nagħmluh bi Kristus Sidna. Amen. Inqumu bil-wifqa biex irresqu it-talbiet tagħna. Nduru lejk u Alla missier tagħna nitolbuk biex tenna aħna nilqgħu ta' kuljum il-kelma tiegħek kif laqgħuha fis-sinagoga b'ċerta staġib. Nitolbuk għall-Knisja biex tibqa' tkun disposta illi tgħix l-Evanġelju ta' kuljum u tilqgħu bis-seta kollha tiegħu u taraf ukoll illi Kristu jinsab f'nofsna. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għas-setanin kollha tal-art biex jarfu jagħtu lill-popli kollha tagħhom il-grazzja illi jgħixu dak kollu li jemmnu fih. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Illum ngħidu talba wkoll mod speċjali għall-eżorċisti illi jingħaqdu ma' dawk illi qed jitħabtu mal-jasar tax-xitan biex jekk jerġgħu mill-ġdid jieħdu l-ħelsien illi aħna lkoll maħluqin fih. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għalina lkoll biex ta' kuljum aħna nilqgħu b'qalb miftuħa il-kelma tiegħek, il-Vanġelu illi jagħtina s-saħħa u l-għajnuna dawl ġdid kif ngħixu ħajjitna. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tħares bħarsa ta' ħniena lejn il-qaddejja tiegħek Ġanna u lejn l-erwieħ tal-familja Grek. Uħutna il-mejtin kollha waqt li nitolbuk biex tilqaħħom fi ħdanek għal dejjem. Nitolbu, ismana nitolbuk mulej. Issa fiskiet irresqu t-talba personali tagħna. Nitolbuk mulej biex tilqa' dawn it-talb u x-xewqat tagħna u troddinna skont il-providenza tiegħek. Nitolbuk tilqaħħom bl-interċessjoni tal-Verġni Marija fil-waqt li nsellmula. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlab għalina mitinbin, issa u fis-siegħa tal-mewt tagħna. Amen. Dan nitolbuh bi Kristus Sidna.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li biha nitqazzu naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristus Sidna, il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna l fuq u niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġid għas-salvazzjoni tagħna illi dejjem kullum kien irroddulek ħajr bi Kristus Sidna. U ħenna lina fil-miżerji tagħna u għoġbu jitwielet minn verġni, mit fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxoxta għall-ħajja biex jagħtina l-ħajja bla tmiem. Għalhekk mal-anġli u mal-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-eżerċiti tas-sema, intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewit u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli tas-smewit, mbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smewit. Qaddis tassew int mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi illi jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Nħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni tagħna u rroddulek ħajra li xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed. Jekk hemm xi tip ta' firda bejnietna jew fil-familja tagħna, nitolbu l-Ispirtu Santu biex jerġa' jaqqadna flimkien, lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Isqfijiet u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna illi raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Ġanna u l-erwieħ tal-familja tagħha u f'ħutna il-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek mulej fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenna lina l-koll nitolbuk
Għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija Immakolata, mar-raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej, eħlisna minn kull deni. Għatina fit-tieba u fil-ħnina tiegħek il-paċi li tant nixtiequ fi żmienna. Għat il-paċi mulej fil-pajjiżi mifruda bil-gwerra. Għatina l-paċi fil-familja tagħna. Għatina l-paċi f'qalbna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu, għax tiegħek hija s-saltna qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem u nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi li għandha fik il-Knisja tiegħek. Għatija mulej is-sliem u l-għaqda li trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina, ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Ġesu Kristu nitolbu fil-qalbina bil-ġisam id-dem tiegħek, ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda ħnija tiegħek tkun għalija l-ħarsien u l-fejqan ta' ruħu ġismi. Dan hu l-ħaruf Talla, dan huwa Kristu rxoxt illi jiġi ta' kuljum biex jallimna l-kelma tiegħu u biex jaħlisna mill-ispirti li jassruna. Dan hu dak li jneħħi id-dnubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqf tiegħek, iżda b'skelma waħda u ruħi tkun mifej. Għandek mulej hemm il-għajn tal-ħajja, fid-dawl tiegħek aħna naraw id-dawl. If
Nirringrazzjaw lil Mulej ta' din il-grazzja li tagħna li nirċevuh ġewwa fina, nirċevu l-kelma u l-offerta sħiħa tiegħu. Waqt li nirringrazzjawh ta' dan kollu, nkomplu ntolbu għal daw kollha li huma l-aktar il-bogħod minnu. Glorja lil Missier, lil Liben u lill-Ispirtu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem għal ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Awalla li tista' kollox, fiċ-ċokontana nitolbuk biex bħalma inti ġġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li togħġbok. Bi Kristu Sidna, il-Mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, Liben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. L-għodwa tajba l kulħadd.